Se jitwaqqaf kumitat bilan li sal-aħħar ta' Ġunju jintlaħaq ftehim mal-unions kollha tal-ħaddiema tal-Air dwar skemi tar-tirar u negozjar ta' ftehim kollettiv ġdid. Il-kumitat se jkun iffurmat b'rappreżentanza tal-Ministeru għat-Turiżmu, il-Ministeru għall-Finanzi kif ukoll tal-Maniġment tal-Air Malta u se jkun ippresedut mill-President Emeritu George Abela. Kumitat li għandu jwassal biex ikomplu jiġu rispettati d-drittijiet tal-ħaddiema u fl-istess ħin il-linja tal-ajru takkwista aktar flessibilità, effiċjenza u produttività li huma importanti għal vijabilità tagħha. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis spjega l-importanza ta' dan il-pass. Se jsib Air Malta iktar b'saħħitha, Air Malta kummerċjalment vijabbli, Air Malta illi tħares il-qudiem. Ġifieri rridu nżommu bilanċ bejn nies illi aħna rriduhom fl-Air Malta li l-Air Malta hemm ħafna ħaddiema validi li jagħtu kontribut kbir u bejn persuni oħra li għad ċirkostanzi tagħhom toġobhom l-iskema tar-tirar u b'mod volontarju jersu għaliha. Zammit Lewis fakkar kif l-Air Malta kienet f'xifer falliment iżda f'dawn l-aħħar 4 snin rat titjib. U dejjem inżommu f'moħħna lil ħaddiema u l-familji tagħhom għaliex tajjeb ngħidu illi f'4 snin ta' Gvern Laburista l-Air Malta mhux biss naqset it-telf annwali tagħha, però żammet il-ħaddiema kollha fuq il-kotba tagħha u jitħallsu l-pagi regolarment. Il-Ministru Edward Zammit Lewis spjega kif mill-pjan ta' ristrutturar li daħal fis-seħħ f'nofs l-2011 kien dan il-Gvern li wettaq madwar 65% minnu. U kompla lilin billi nnegozja mill-ġdid qatt ta' kuntratti biex ikunu iktar vantaġġjużi għall-kumpanija. Intant Zammit Lewis tenna li qed titkompla l-ħidma bla qiegħda biex jinstab sieħeb strateġiku internazzjonali u fl-istess ħin mhux tkun eliminata l-possibilità ta' komponent ieħor ta' investiment lokali.